nilqakom għall-programm ieħor politiku. Illejla ġew l-istudio miegħi nilqa' Salvu Mallija, grazzi Salvu tal-li ġejt magħna u ħaniddiskutu suġġetti varji. Erba' kelmiet ma nitlifhomx jien. Le, Kull min jafni jaf. Tgħid daqsxejn għall-grazzi tal-Alla. Ma ngħidlek. Mela, ħanibdew mill-ewwel. Illum il-ġurnata kif taħseb li mhix il-pajjiż? Mela ħana ngħidilek fi tliet kelmi, fi tliet xi sentenzi. Mela ħana għandna l-Partit Laburista bla ruħ, il-Partit Nazzjonalista bla viżjoni u l-poplu bla skrupli. Kif taħseb li sejrin? Ma tantx tajjeb skont Naħseb faċli tifhimhom. In-nies kulħadd opportunisti u ħadd jara kif se jakkwista u se jiddobba. Il-Partit Laburista naħseb jiena tkun vera jinnaf xi simgħu xi sleeping beauty biex ma tindunax li da partit korrott kompletament, ġifieri kompletament. Da qalu huma ġifieri għamin kellek xi simgħa tgħidlek kulħadd jitħanżer jidokka. Ġifieri dan nafuha. Qalu huma. L-oħor jgħid kulħadd ġaħan, ġifieri affarijiet nafuhom. Il-Partit Nazzjonalista twaqqa labra tisma' bum. Issa huma jgħidu li tom aħna qed nitkellmu jiena li m'iniex fissat li noqgħod nara l-partiti u dan ma nismagħhomx. Ishom ma jeżistux. U meta smajthom għattaw x'il-mado. Ġifieri dik il-problema nara li daw għadhom ma tawniex idejat dik il-viżjoni bħalma kellu Fenek Adami pereżempju. All right. Dawk in-nies spiċċaw, dawk in-nies spiċċaw. Aħna dik il-problema li għandna. Aħna kellna żmien naħseb jiena l-aqwa żmien ta' Malta wara li ħadna l-indipendenza. Dak kien l-aqwa żminijiet ġifieri qed nitkellmu naħseb jiena minn 1919 sa 1965. Jiena naħseb dak kien l-aqwa żmien għall-poplu Malti. Għax dak iż-żmien kien hawn ħabba l-pajjiż, vera kien hemm il-ġlied bejn il-partiti u bejn in-nies. Kien hawn ferment. Kien hawn ferment kellek politiċi kbar, kellek politiċi li rridu jiġġieldu kontra nies kbar, rridu jiġġieldu kontra nies professjonisti, diplomatiċi professjonisti li qed imexxu imperu. Jiġifieri sakemm ġibna l-indipendenza, sakemm tħanna fl-Ewropa. U mbagħad tibda hello. Tisma' lejek ġifieri. Xejn. Issa jidher ċar però li xi ħaġa qed jinbidel għax issa anke l-Laburista qabdu jgergru f'daqqa waħda. Jien nisma' ħafna nies fitri li Le ma bida xejn, ma bida xejn. Il-Laburisti qed jgħidu bħali kif qed ngħid jien. Ma taħseb li ħajinbidel xi ħaġa. Ismani, jekk mhux se jinbidel xi ħaġa, jiġifieri bidla fil-gvern. Jiena mhux qed ngħid kontra l-Labor jew favur in-nazzjonalisti. Ma jiena n-nies meta jgħiduli imma n-nazzjonalisti x'għandhom x'joffru. Jien ngħidlhom isma' l-Laburisti x'għandhom x'joffru. Nkunu onesti. Għandhom x'joffru iktar minn nazzjonalisti. Jiena nispiċċa ngħid. Mela, bej ħallil u mbeċilli kieku kull min nażel biex impoġġi fil-gvern. Impoġġi mbeċilli. Ma poġġix ħallil, naħseb tkun vera ċuċ biex tpoġġi konmen fil-gvern. Ġifieri jien ngħidu li inti għandek tajt nkunu onesti. Jien ngħidu nazzjonalisti daw huma m'għandhomx m'hemmx ħdej li niftakar jien, għax jiena żgħażagħ mod ieħor probabbilment, ħdej li niftakar jien tal-lum. Issa għandek ħafna tajjar, you know? Imma jiena bej partit nofsu mejjed u bej partit kriminali. Mid-darba u elf nażel partit nofsu mejjed. Żgur, għax għalmenu partit nofsu mejjed, is-sabbat ngħid għajk u ġibu f'postu. Ikun xagħmel mhux qed toġbok. You know, I mean, imma milli rajna dal-aħħar 10 snin, ġifieri kemm millu Labor fil-gvern, tista' sabbat taqajk, tista' twerzaq u tajjed, jekk irdu jibnu l-ħotel, jibnuh, x'impurtuhom daw. Biex tajdu ma jgħidu n-nies, you know. So naħseb dik ġifieri. It's a bit of a negative approach. Imma daku. Issa, il-Partit Laburista reċentament bidel iż-żewġ deputati mexxejja. U naħseb hija ovvja li daw iktar close ta' Muscat milli ta' Enti jabela taħseb li qiegħed on his way out ukoll għax is-surveys ifhimni anke l-elezzjoni li kellna ntilfu eluf ta' voti ħanajt Partit Laburista jintri. Għana kif nara l-Partit Laburista jint. Jisu xi ħadd. Jien xi darba kelli iċħadd. Anke jien. U bada għaddisbien, jina maħxint ħafna. Għajn persi meta kont zaħir,
kienu jixirqu li dawk il-ħwejjeġ. Qed nibqa' noħroġ dawk il-ħwejjeġ. Mhux nixtri ġodda tal li għalmenu joqgħod. Le, bl-istess ħwejjeġ li kellha qabel. Għax dak iż-żmien kienu jidhru li tajjeb. Tajli biex inġej, il-Partit Laburista għadu joħlom miskin ngħidlu jien bil-vittorji, bil-glorja tal-ikbar kriminal li qatt mexxihom, l-iktar bniedem li għamillu ħsara, għadhom joħolmu bil-glorja ta' Joseph Muscat. Għadhom jilbsu l-ħwejjeġ ta' Joseph Muscat. Qabela baqa' jilbes il-ħwejjeġ ta' Joseph Muscat, għax ma sax jagħmel mod ieħor, għax Joseph Muscat għalaqlu l-gwardarobba ħadlu l-flus għallu musa miżoħra, dik tibqa' tilbes li rrid. U da baqa' jilbes il-ħwejjeġ ta' żmien Joseph Muscat. Da saru daqsix. Għax min jaf kemm kielu u redawmu fuq in-nies. Saru daqsix. Għadhom bl-istess wejt. Ġifieri da jista' jbiddel. Jista' jagħmel, jista' jbiddel il-dak u jagħmel il-dak flok dak u it's a musical chair, induru. Ġifieri mhux qed nitkellem kontra l-Labor, ma nistax nitkellem favorih il-Labor, imma qed intihom naqra parir ja ħasra. Daw hekk mhux se jbiddlu. Daw biex xi darba diffiċli bħalissa da, biex xi darba jerġgħu jsiru kredibbli, nagħmlu l-istess bħall-Knisja daw, m'għadhomx kredibbli, għax inti meta darba kont tajt ħaġa, u llum qed tajt oħra, in-nies ma jibqgħux jemduk. Il-Knisja qabel kienet tajt hekk inti gejt mur l-infern, issa tajt hekk inti gejt Alla jħobbok. Irrelevanti x'naħseb u x'ma naħsib, imma hekk qabel kienet tajt hekk, u llum qed tajt hekk. Inti tista' temmindu xi ħadd li xi darba qallek ħaġa. X'isma' minnhom tmelħu bin-nies. X'imkien hemm xi ħaġa ħażina. Issa il-Labor Party l-istess ħaġa. Da fil-li qed jgħid li hu soċjalist. Illum aqsir dwa ta' soċjalisti naħseb jien. Le, kważi. Ma ħsibx li dwa jien għax l-uniċi affarijiet li huma tax-xelluk jiġifieri. Huma daw dak li jgħidulhom li ma naqbilx magħha li jiddefinuhom hekk is-civil rights. Għaliex is-civil rights ma jiswew xejn il-ħadd, m'għandekx ma tinvesti xejn fihom, u takkwista balla voti. U għalhekk is-civil rights, mhux għax jemnu fis-civil rights, le, għalaw b'xejn hu, dak ma tinvesti xejn fihom, ara fejn irid isir investiment. Xu, starijiet, m'għandna fejn ngħidu iżjed. Issa, Volderi, mill-li jaħnef ma kenti spjegajta xara li m'għandekx ovvjament fiduċa fid-deputati mexxejja ġodda x'ma ħajinbidel xejn. Le ma jistax jinbidel ma di musical chair, imma hekk inti jien għandek tliet kuluri, għandu żadana u żal ieħor, imma dam din l-istess tliet kuluri. Dawn nies who have been proved bħala ta' inkompetenti, ta' imbeċilli, ta' korrotti. M'hemmx hekk xi ħadd kapaċi jsemmili minnhom jgħidli imma da taf x'għamelu. Sibli wieħed li għamel xi ħaġa kbira, xi ħaġa. U li m'għandix grazzja miegħu. Għasab l-aħjar wieħed li kien hemm xi m'għandix grazzja miegħu kien x'ismu Ian Borch. Almenu da ta' epoħżien għamel it-toroq. Jiena bennejta pereżempju Central Link. Daċ kemm noħgos tal-dimilna, vera ma nsibx traffiku da ġifieri. Tajjeb u ħażina għamel xi ħaġa. Imma l-oħrajn x'ħallew. Għaltinna eżattament Rosjenko tajjar ħallew. Ħanżru. Għaltinna mhux qed ngħidha jien di. Għallu indaw ma stess, ġifieri. Issa, il-Partit Nazzjonalista qed ukoll fuq u l-ispeċi da qisu mhux qed juri l-ebda forma ta' viżjoni laqqas, però taħseb li wasal iż-żmien li kważi kull minnu kontra l-Labor bħalissa jrid jingħaqad. Iva, isma'ni ħanajdlek jiena dil-ħrafa. Mela minn għalina naħseb anke ħafna nies li qed jgħidu għandna bżonn it-tielet partit u għandna bżonn it-tielet partit. Ma taħdimx. Jiena niftakar fis-sittinijiet kien hawn mhux tlieta, kien hawn xi 6 u 8 jgħid kemm kien hawn partiti ġifieri, imma n-nies ippolarizzaw. Daw it-tnejn. Fimt? U ġara hekk għax aħna kif kont qed ngħidlek aħna bla skrupli. Jiena darba minnhom qiegħed il-Birgu taħt is-swalek qed nikkontinwew siebi għajna ma' tlieta. U dabdu jitkellmu kienu nazzjonalisti insomma. Għalli taf ix tlifna aħna l-elezzjoni għax il-nazzjonalisti ma ħadux ħsieb in-nies tagħhom. Xi tfisser? Jiġifieri, ir-raġel fit-triq, dak li hemm fit-triq, sewwa dak li qed jgħid għax għażżewna il-laburisti b'dax korruzzjoni, da qed jgħid
Isma' jiġri jitilqu il-laburista ħalli jisra l-Iżraqiel, ħalli mbagħad jibdew jagħtu lili. Dik l-istorja kollha, mela allura kif għadlek fil-bidunet. Aħna għandna l-Partit Laburista bla ruħ, għandna l-Partit Nazzjonalista bla viżjoni, u aħna għandna l-poplu bla skrupli. Għaliex? Għax aħna għadna ġejjin minn żmien meta konna kurzari, israq kemm tiflaħ u nbijawhom. Bisraq raġel, għax kien ngħidu l-Musulman, allura nistgħu nbijah parażi u naqlab Alla flus minn fuq daru. Jiena ma nasna nara xejn, jiena meta nħares lej daw li għamlu daw torrijiet kbar, ara taħseb fi żmienhom il-kursari Maltin, jiena nieħu gost meta nitkellem nagħmel comparisons mal-istorja. Aħna jellek għaliex. Għax l-istorja wara ċertu żmien ma tibqax tweġġa'. Fimt? Li jekk nitkellmu fuq Napoleon illum. Mhux se ngħidu għax int tal-Partit ta' Napoleon. Issa għadda żmien jekk nitkellem fuq Mintoff le, għax għadu kmilu wisq. Imma għaddu ċertu żmien tista' x'ismu ġifieri. Ara naħseb li il-kursari u dak iż-żmien ġifieri qed nitkellmu fi żmien kavallieri u l-ewwel żminijiet tal-Ingliżi, daw kienu issa qed tgħid il-kuntratturi tal-lum ta' ġifieri kulħadd irid imur jaħdem magħhom, kulħadd jinvesti magħhom, u iktar ma jġibu lura iktar ma jeserqu jġibu lura, iktar ġaw xogħolhom ġifieri, kulħadd pereżempju għax għadux il-Knisja, għax provat tagħmel biċ-ċart u tibniha ma dik kienet tagħmel, dik kienet tinvesti mal-kursari. Sewwa, aħna drajna b'dik is-sistema. Il-moralità fil-qlieħ mhijiex importanti, mhijiex inqaħbu t-tifla u l-lomna, konna, case in point l-opinjoni tiegħi hija tal-passaporti. Aħħabna pajjiż. Aħħabna l-lomna, mhux pajjiż. Aħna ngħidu il-dillart ħelwa l-lom li tatna, x'tatna mhux ġisimha tatna biex inqaħbuh bil-passaporti. Ġifieri din hija pereżempju hija l-ikbar ħaġa li għamel il-Labor Party li ġabet ħafna flus. Aħħabna l-pajjiż. Mhux tal-li hekk, tal-li ħafna nazzjonalisti. Mhux bidhom. Mhux għax bidhom tax kemm għamlu flus. Mela allura, għaliex, ma daw jirrappreżentaw lilna. Aħna kien nirraġunaw, probabbilment waħed minnhom jien ta' ġifieri mhux qogħdu ndur mal-lewża, aħna Maltin, aħna drajna hekk, aħna drajna hemm opportunità tajba. Ħuda. Mbagħad jara Alla x'jiġri. L-importanti li ddawwar lira tajba hu. U jiena naħseb li mhux aħna biss ġifieri. Imma issa noqgħod nitkellem fuq il-Franċiż u t-Taljani u l-Amerikani. Ħena niftehmu kien qabdu nitkellmu fuq id-dinja. Ħafna xi tajt, ġifieri. Le, mhux hekk. Issa però minn dak kollu li qed tgħid inti, allura kważi ma tiġix tgħid. Kważi konna aħjar aħna meta konna kolonja. Għax fil-verità, wara kemm jenna da snin li jenna mill-indipendenza law, pajjiż kisser nieħ. Ħanajdlek, jiddispjaċini ngħidha l-affarijiet. Imma naħseb li barra mumenti żgħar we proved ourselves li aħna mbeċilli ma ħniex kapaċi mmexxu pajjiżna. Mumenti żgħar. Ġifieri naf li forsi nista' ma' favur in-nazzjonalisti biased, imma jiena nixtieq xi ħadd imbagħad jgħid isma' tajt iċċuxa tiegħu. Imma li ma kienu l-highlights tal-poplu Malti f'dawn l-aħħar mit-sena. Semmihom li. Jiena naħseb kien il-1990 li kienet fomentata mill-Partit Nazzjonalista u mbagħad daħlu u mbagħad u ġraw dak l-affarijiet għax ku baqgħu nazzjonalisti waħedhom. Ma kien jiġri xejn ta' dak kienu qatt avukati u hekk, forsi kienu jaħarqu bandiera u jħammorru. Imma magħhom imbagħad daħlu ta' x'ismu hawn ta' Dimekkjani, għax kien hemm il-ħaddiema Ingliżi it-tarsna dak iż-żmien li kienu jaħdmu Malta, kienu jgħidulhom li kienu qegħdin fil-Union l-Ingilterra, kif tħalluhom jisirqukom hekk dal-pagi baxxi. U mlewlhom rashom, fimt? Kien hemm il-kwestjoni tal-faqar, tal-ġuħ u mbarazzjek. X'ġara, iltaqgħu daw iż-żewġ affarijiet, id-Dimekkjani u n-nazzjonalisti ta' dak iż-żmien u far. Imma dik kienet milestone għaliex għax sentej wara kellna l-ewwel Kostituzzjoni, 1921. Erġajna l-istess nies. Sewwa. Mbagħad kien hemm x'ġara aktar importanti wara mhux l-indipendenza, il-milestone storika kbira. Naħseb dik jiena naħseb pajjiż
issa ġibnija hekk u ġibnija mawġa. Jien għalija da kollu paroli vojt. U ngħidlek għaliex. Għax għamna pajjiżi Afrikani li ġobu l-indipendenza kif minn għalihom riduha huma. Taf kif ħalsu għalija hu b'ħafna dmija u falliment ma jispiċċa qatt. Aħna għax imxejna bil-mod, għax għadna neħdu paċenzja, għaw minnu maġġel. Il-Labour Party, fl-opinjoni tiegħi, naf li qed jgħidu ħafna kontra l-Labour, il-Labour hekk irid jismani u jipprova jħu dak li hu tajjeb mill-kliemi. Sewwa jiena għandi 72 sena llum. Sewwa, ġifieri rajthom dal-affarijiet. Jien naħseb għadu saġġelija dejjem friħom għamlet, u jien naħseb li dak dejjem kien l-iżball tal-Partit Laburista. Dispeċini ngħidha di li l-Partit Laburista dejjem kien għattu saġġeliet malajr l-indipendenza malaj, u mbagħad għax in-nazzjonalisti u l-indipendenza ħloqna l-istorja ta' Parsi tal-Ħelsien, għax tal-Ħelsien l-istorja xejn. Tal-Ingliżi kienu se jitilqu 5 snin qabel. U kienu se jitilqu tal-Ingliżi qaslu kemm kellhom flus biex iżommu. Qas għandhom llum tara l-Ingliż, tara l-Armata Ingliża llum, il-Flotta Ingliża llum. Daw kemm għandhom biex iżommu erba' xwien vapuri l-Ingilterra sebu wara. Dik rebħa. Dik ir-rebħa kbira li għamilna. Kasseri oħra kienet niftakar jien pereżempju li forsi jiftaru tal-neutralità. Paprata oħra. Niftakar kienet daħlet l-Italja għal-garanzija għal-garanzija tal-neutralità. Franza kienet qed tgħid l-Italja dak iż-żmien, l-istess żmien. Ma nafx forsi minnu tal-Italja jiftakar il-każ tal-ajruplan ta' Ustika. Kien sal-lum għadna ma nafux ġara, intlaqat missila u laqqasi ċerta, mhix ċerta għax ma jridux jagħmluha ċerta. Intlaqat missila waqgħu mitu xi 80 roda ġifieri. Għax Franza kienet kienet gerger mal-Italja. Għaltlek se tibqa' tħalli l-ajruplani il-mix ta' Gaddafi duru jaqdu fuq l-Ewropa, fuq il-Mediterran u tħallihom u taw. Se nitlgħu għalhom nisparaw fuqhom aħna. Daw kienu qed jiggarantixxu n-newtralità tagħna, daw in-nies. U taf għaliex kienu qed jagħmluha għax ħadd kien idaħħal flus miż-żejt fil-but. Il-politiċi mbagħad inqalaq Tangentopoli wara ħafna. Daw kienu n-nies li qed tigganet. Mela allura di tan-newtralità. Daħ ora fil-wiċċ ma nkunux ismu. Jiena l-milestones veri huma l-indipendenza u wara taqbel ma taqbilx magħha jidħol fl-Ewropa. Tajba u ħażin irrelevanti, imma l-fattu sta li jekk daw aċċettawna xi ħaġa tajba kellna. Għax kieku qalu n-nies ma ħija. Mhux ħajjar taraw żed għamlu biex ġibu naqra roħkom żew titalmu tagħmlu xi ħaġa. U jiena nibża li Malta u nibża issa deterjorajna għax jiena naħseb iż-żmien kien hemm nies ta' stoffa. Illum daw il-ġganti jiena kont ktibt artiklu minnu xwies qatt l-aħħar post il-ġganti kien jiżmu, kont qed nitkellem fuq Joseph Muscat. Joseph Muscat fil-kobor tiegħu Joseph Muscat għamel ħoss kbir ngħidha. Għati, jirekutjaw jibqa' d-dej fl-istorja ta' Malta, mela kien karikatura hu. Da meta tqgħod ħares lejn l-affarijiet veru, meta tara Fenekada, meta tara Mintoff, tara Boffa, jinnaf tara Anerik, da kien karikatura ħdejhom. Da dirġkant. Imma meta tfittex, da x'kien il-mudell tiegħu? X'kien il-mudell għal Malta tiegħu? Dubai. Idħol fil-YouTube u sib x'ismu għaw xajdulu għaw dokumentarju How Dubai became the capital of world x'ismu għaw criminality. Dal-modell li Joseph Muscat rid għal Malta u li għadu jemmen fessallum. Clyde Caruana tu bifelle għal minn rrid imur Dubai jitlaq Dubai. Clyde Caruana kiku kellu naqra iktar hekk, naħseb wieħed mill-ftit li nirrispetta. Ma rridx ngħid nammira, għax jiena nammira għal min jagħmlu kapaċi jgħid isma' aħna minn dak ċuċati naqtaw nerġgħu bil-bidu. Asbaljajna. Mhux jibqa' jelaq sempliċi u l-pajjiż niżel l-isfel. Dak ma nistax ngħidlek patrioti, ma nistax ngħidlek Malti. Ma nistax ngħidlek li tħobb il-pajjiżek, min iħobb il-pajjiżu. Laqjat fil-politika jgħid isma' hi, ismawni. Da ħoloq modelli ħażin. Irdu nammettu għali kien modelli ħażin, u nafu li ħażin. Kulħadd jaffassa li ħażin. Mhux kulħadd kellna lill-Ministru x'kien jismu bħal-istaw ta' Central Bank.
Niftakar għalax kont l-Arġentina u għaluli għax kriminalità Malta sma l-Arġentina jiftaħar. Issa l-Arġentina, ole, taħna għajdlek. Daħt jgħidulu il-nostra Malta xisema spiċċajna sir teleserje Queen of the South, ma nafx tiftakruħx, Queen of the South, għan fuq Netflix. Għamlu episodju sħiħ fuq Malta. Da l-modell, mela, u dan u ġgant bħall-oħrajn, jor karikatura ta' ġgant. Karikatura normalment x'tagħmel inti biha. Teżaġera li mnieħer l-widne, u Joseph Muscat dak li hu, eżaġera l-affarijiet, tant eżaġera l-affarijiet li ġab ħafna voti, eżagerazzjoni, badi għamel li jrid ħafna voti, korruzzjoni bl-addoċ. Karikatura, kollox eżagerat, kollox jismu. U jina, ismawni, eżis laburisti. Jina ma grazzja mal-partit ta'kom, ma jistax ikolli grazzja mal-partit ta'kom, pero jina bħala Malti, fl-interess tiegħi bħala Malti qed ngħidilkom, guys, sibu kamra. Sewwa, sibu 4 nies li huma sura foskom. U waraw se tagħmlu, solvu il-problema. Għax kif se jsib ikarkru. U iktar ma tkarkar, inti ħamlu ksara kif ġollhom l-aħħar darba. L-aħħar darba kell il-mintom qabel telaq x'għamel, telqilhom għandna kantun qabel telaq telqilhom il-xismu, il-Karmel, per eżempju. Meta ran li sant kien se problema, xi ħaġa x'għamel, għatalu żaqaj minn taħtu. Inqeda bin-nazzjonalisti u għatalu żaqaj. Ma, guys, flok toqgħodu ħafna mhux aħjar tisimgħu il-klim ta' ċuċ bħali, x'ħadd li ma tkunx grazzja miegħu sewwa. U tajdu ma żomm daqsxejn. Veru m'għandix grazzja miegħu damma. Ma naħseb qed jgħid naħseb li xi ħaġa tajba hemm li qed jgħid u tippruvaw tieħdu t-tajjeb xi ħaġa tajba minn għall-ġid tagħkom, mhux għall-ġid tagħkom għax il-ġid tagħkom interessanix, il-ġid tagħkom ħodu ħsieb intom. Għall-ġid ta' pajjiżi u ta' pajjiż uliedi u ta' pajjiż uliedkom. Sewwed ngħid. Ekku. Issa, ukoll inti ma taqbilx li l-istat eżempju għaw minn għandu l-idea li l-istat jibda jiffinanzja l-partiti. Enti ma taqbilx ma xorta temmel ħajkun hemm. Ngħidlek jiena niftakar Tangentopoli u niftakar illa kif diġà għandi 72 sena. Rajt l-istat oħob. Għajt li trid. Xbajt nara oħob, xbajt. Inti taħseb li xi partit għadu l-huma finanzjati daw. Għadu l-intuhom kemm tikkamma 3 miljuni fis-sena? Inti taħseb li diġi xi ħadd jgħid isma' għandi miljuni ħor tridu? Luta, għax jista' tiffinanzjana m'għandix peredhomx. Inti taħseb li xi ħadd anke biex daħlu f'butu? Inti taħsbu li jiena mhux hekk ngħidilkom, jiena tridu l-politiċi nerġgħu nkunu bħal meta kellna il-boffa. Għajdu l-omara ma tonfqux minn 10,000 fil-kampanja elettorali. Dik l-uniku mod tajru television stations li xabaw jagħmlu ħsara, it-tnejn li huma. Araw kif se niżommu l-gazzetti billi tiġbru mant in-nies kif kontu xi darba meta konna nesti. Jiena ħan nitkellem xi ħaġa li m'għandix taqsam mal-politika. Jiena meta kont iżgħar, tgħidx kemm għamilt teatru u tgħidx kemm għamilt plays mill-laqwa. Mill-laqwa x'kienu plays tajbin, jiġifieri apparti li jiena għamilt biċċa xogħol tajba ħafna. Ħafna minnhom qatt ħassolt. Talli ma jistax ikunu għax l-attur b'xi mod irid jgħix. Imma dak iż-żmien jien għamilt Arturo u niftakar kont ħadd meta għamilt niftakar x'ismu għaw King Lear għamilna xi 4 xhur rehearsals. Kienu tawni 120 lira. Bqajt imbella jien dak iż-żmien 120 lira, Imma qalbi tgħid kemm ħadet pjaċir. Aħna nies hekk għandna bżonn nies li meta nagħmlu sptar u morra taw iż-żigarella, mhux ngħidu kemm daħħalt fil-but, ara x'għamilt tal-pajjiżi, fejnhom dawk in-nies. Tal li qed toħlob, naf li qed noħlob. Imma se noqgħod niffinanzja l-kriminal ħallelejn, ismawni. Bla min joħroġ tal-politika ma noqgħodux nilagħbuha jiena dal-paroli vojt għax jiena patriot naħriġ tal-politika xi nħobb il-pajjiżi, ma ndaħqux nisbina. Ma nemminix. Jekk mhux għall-flus, għall-ego. Għall-poter. Ma noqgħodux nitnejku da, il-bniedem huwa bniedem. Jiena niddejjaq jiġbajt nisma' slogans u diskors kbir u demagogija xbajt. Jekk inti toħroġ għall-politika,
Tista' sejlu inti għalhekk mela ħriġt ma' lejna dik ħriġt u ma ħadd xejn, mhux tal ma ħadd xejn ta' x'jaqla ġo Jiena ħriġt għax dak iż-żmien x'ismu Simon għal għandna bżonn nies ta' tajba jinaqdu magħna biex neħelsu l-Malta mill-mostru li kien hawn. Jien emment li vera kien hemm mostru, kien hemm maskarun tal-karnival li qed ikisser il-pajjiż, ġifieri u qed jirrendi l-pajjiż bħala karnival mad-dinja kollha u jien naħseb illum kulħadd jafa li kulħadd jaf l-laburisti ndunaw wkoll illum għax anke l-television tagħhom li nies bħal dak il-buffu hemm x'kien jismuhaw Sanjona Varra, neħħew, ħalli x'andunaw, ħsarna kienet jagħmlilhom, tandunaw, għax issa l-euforija spiċċat, issa n-nies qed idaħħlu idejhom fil-but, in-nies qed iħarsu lejn l-affarijiet kif inhuma, u da spiċċa żmienu, dak l-euforija, fi żmien l-euforija tajjeb. Għax l-euforija, kulħadd iwerża s-suffara bil-maskri u ngħidu u nifirħu, meta l-realtà tibda tiġi taħbad ma' wiċċek. Mbagħad jew x'ilbad għandna tajda. Mhux aħjar għandna tiġi tara tfal tiegħi x'intihom jieklu. Ġifieri bażikament għandna bżonn għandhom bżonn lill-partiti li jiġu underfinanced. Min ma jridx ħobb il-pajjiżu ma jridx jaħdem il-pajjiżu. Jiena nemmen 100% li nies iħobbu l-pajjiżhom jeżistu. Jiena nemmen li bħalma ssib xi ħadd li għagrazzja tiegħu imur jarma l-armar tal-festa. Jew klabs ta' sport. Jew joħroġ il-flus biex isir pradella ġdida. Possibbli m'hawnx Maltin li lesti jagħmlu pradella ġdida għal Malta. Possibbli m'hawnx Maltin li lesti jagħtu ħinhom wara x-xogħol jew whatever biex Malta ikollha papaljuni ġodda. Possibbli m'hawnx Maltin, għax hekk m'hawnx Maltin, allura għandna problema. Da pajjiż żgħir, da mhux inti kienu ħalli Italja, ta' li qed toħlom, qed noħlom iva. Imma jiena wara dil-burraxka kbira li għaddejna minn ta' korruzzjoni fej infaqna 400 miljun. U la, mhux m'għandix tar wieħed. Mhux malli ma għadna zero ta' dawla. Jiena ngħid li għandna bżonn ta' nies bħal daw. Nerġgħu nibdew minn hemm. Jiena ngħid il-politiċi tagħna ħansemmi l-Mater Dei u ħansemmi daw l-400 miljun. Daw ippruvaw. Daw nipprova lili. Li daw billi tisqihom il-miljuni. Mhux biżejjed. Għalihom jekk xi ħadd jerlu ħatridu minn taħt, inti taħseb xi ħadd minnhom se ma torox x'issa jiġu finanzjati mill-gvern. Jekk tafu xi ħadd tgħiduli bih. Imma jiena ċert li ma jeżistux għal affarijiet. Jiena ngħid we have to underfinance the parties. Il-partiti għandna bżonn naqtawlhom saqajhom. It-tnejn il-kbar. Naqtawlhom saqajhom. Ismgħu di. U nixtieq xi ħadd jaħseb fiha di. Qegħdin irridimensjonaw il-partit il-kbar. U mbagħad jitfaċċaw il-partit tielet partit. Mela nagħtu iktar flus il-partit il-kbir. Biex iżżarqat ma jirkeb. Isimgħu minni, guys. Ejja nkissru, mhux inkissru, ejja ngħidu lill-partiti l-oħrajn ellhom isma' tħobb il-Malta, mela aħdem tittamel kampanja elettorali fuq iktar minn 200,000. Mhux qed ngħid ma nħallsux il-Ministru ta'. Jiena naħseb jiena ma nistax nifhem kif segretarja ta' Ministru taqla aktar mill-Ministru, ma nifhimx jien xi ħaġa ħażina hemm. Xi ħaġa ħażina hemm li ebda Ġesu Kristu mhux se jfhemili, ebda mod bil-fors li hemm xi ħaġa ħażina. Jew il-Ministru tidaħħal xi ħaġa minn taħt. Jew inkella l-Ministru Snabat ngħid jien. Snabat ngħid. Ma xogħol soħra. Snabat ngħid jien, għax ilha biex ikollok segretarja u ti aktar milli qed taqla inti. Jien nafu, ma nafx ħaġa ebdi, xi ħaġa ekstra tittik. You know, doesn't make sense. Mela allura jiena qed ngħid. Irid ikollok nisserja jien ngħidu Ministru, mela tiħpaga tajba ta' Ministru, iva mela x'inhu. Ma mhux il-partiti underfunded. Min ma jridx jitlaq u jekk jitlaq jagħmlilna pjaċir. Mela, enti nafuk bħala bniedem li ovvjament m'intix politically correct u kontra ċ-ċensura sa fejn naf jiena. Taħseb però li fil-pajjiż hawn ipokrezija u donnu ishom il-pajjiż jiddeċidi isma' di tajba, di ħażina u kull min jitkellem kontra dak li forsi mhuwiex popolari mal-gvern ta' dak iż-żmien. Jew jiċċensuraw u għar minn hekk qed nispiċċaw nitilgħu l-qorti u di tiġri anke minn ċertu NGOs. Joqogħdu jiġġieldu ta' parsi għal freedom of speech. Jiena ħaniħu l-każ tiegħi li mhux politiku.
Jina ħafna nies waqqgħuni għaż-żufjet u jwarbuni, jiena ħossni marġinat ħafna, jiġifieri you know, għaxu salvu, anka l-fatt li mhux għax illum jgħidu Mister Mallija, da, le, imma salvu, allora salvu, issa qed tajt ċensu dak li hemm bil-qeda fuq iċ-ċuntir. Jien hekk isuni hekk jagħmlu li santismu pjaċir, anzi nieħu kostiera għax tiegħi. Jiena bdejjem illum ma nafx li għandi ħbieb, m'għandix ħbieb, ma nfittixhomx. Ma nfittixhomx. Mejn mmur fejn mmur. Kollu nitkellem man-nies. Kullum kien. Dak kif qed tant la żarrabat ħa. Għajt li se nitkellem erba' man-nies u dak il-programm kemm kien tajjeb u naħroġ nitkellem ma' ħafna nies ġifieri. Imma dawk li jaħsbu li huma xi ħaġa l-uffiċjali, dawk dejjem jirrepetu l-slogans, għax jiena dawk in-nies għandi. Jien xbajt nisma' pereżempju ħansemmilek slogan minnhom. Għax Malta jistħoq il-aħjar. Fucking bullshit. Paroli vojt. Ma jfisser xej. Xej. Aħjar xaħat bħal salwu għajt Malta, għanna bżon naqtaw il-flus tal-partiti biex jerġaw jitfaċċaw fjuri ġodda. Ħalli jkollna nistajbin fil-politika. Imma jena ma nistamax tajjebu. Warrabu. Għara, xuf, salvu, biex joħġ, għal-tita għanna kol kolori, u dik il-misek, użi, salvu. Ma naħseb jena mux tilbes, li għot, jien naħseb xtajt. U jena għanħu għosta, kien sib xaħat jgħaj l-izma, ħana bdejtajt il-bira, għara għekkat t-ċuċ, mux tajt għax inti tajt t-ċuċati, dik oħra. Għax inti tajt t-ċuċati, għax inti xmerit ma tajt, għax inti ignorant kollok. Le, għajd li għara salvu, ħana għajdlek għawek għat xmerija, għawek għat ċuċata, għawek ma naqbilx miegħek. U nitgħallem. Għaxek tajt li fejn żbali għajt nitgħallem. Però għana tipari l-ħafna nies, il-daw ħafna li jużaw il-slogans, li jużaw ħafna klim goff biex impressjonaw. Jisimawni, għaxek mux il-lum. Għada se tħallsu l-prezz, għax fid-dinja ma' xej b'xej. Fid-dinja kollox għandu prezz, kollox. Tagħmel x'tagħmel, għajt li se tħallas il-prezz. U ċuċata u disanajda l-poplu jien. L-iżbali għamluhom dawk li għandhom. Kolla ta' ma jġini xi wieħed jgħid li għaxina fqir bħalma għal Joseph Muscat li għazandu bġaħlas il-Netflix, sewwa, mbagħad mar jagħmel part il-Bahamas, qed tisimgħu minn qed nitkellemu, sewwa. Il-prezz se jħallsuh u liedkom u intom meta taslu għall-pensjoni. Ara aħsbu ftit, ċet ngħidu dak il-baħnan, hekk ngħidu li baħnan, ngħidu li tridu. Għal dawn l-affarijiet. Ta' min nippruvaw nisimgħu nara x'qed jgħid u minn miljon waħda laqal iwa mdi tajba. Mela, inti taħseb li l-Ewropa illum il-ġurnata nħatfet mix-xellugin estremi li daw tant kemm jiftaħru bil-libertà tal-espressjoni hekk, però nafu li qed jiċċensuraw il-kulħadd idaħħlu liġijiet ħin kollu biex jarrestaw in-nies li ma jaqblux magħhom fuq ċertu affarijiet. X'inhu l-periklu li qed jiġri fl-Ewropa bħalissa u anke Malta ovvjament għax aħna parti mill-Ewropa. Malta le. Le, Malta le. Malta m'għandniex di. M'għandniex di. Malta hija każa liħ. Għaliex? Il-problemi li għandha l-Ewropa aħna m'għandniex. Aħna l-problemi tagħna huma differenti. U hemm raġuni ċara ħafna għaliex. Għax Malta m'għandniex xelluk. M'għandux jeżisti ħlif graffiti li ma jfissru xejn, għax imbagħad dawk fanatiċi. Dawk fanatiċi qegħdin hekk. Sewwa dak magħhom Marx u magħhom fi Stalin li ma kienxu kieku Hitler ma ġiet gwerra, għax hu għamel alleanza miegħu, ma din sewa konvenjentement, ma dak ħadd ma jagħti każhom, right forsi meta jkun hemm xi binja u laqqas milli nista' nifhem. Ma aħna xelluk Malti ma jeżistix. Illum aħna sirna, peress aħna kursari, kulħadd lemini, minnu iktar u minnu inqas. Bil-poplu b'kollox, ta' kulħadd jiġbed naħa waħda, kemm se nerda, kemm se nieħu. Mill-kbir sa' żgħir. Mela allura il-problemi l-Ewropa bħalissa ta' xelluk, Malta ma nistgħux inħossu għax m'hawnx xelluk. M'hawnx. Issa l-Ewropa l-Ewropa naħseb li hemm problema kbira għax inħatfet minn din il-kultura woke mhux mal-Ewropa biss. Di qiegħda di ġra anke l-Amerika. L-Amerika wkoll. Il-problema hi, u naf li se nistema faxxista u hekk jiena Musoljani, għax jiena dawl ħafna isti ma jfissru xejn għalija. Jiena hemm kelma waħda għalija, la komunist, la faxxist, la liberali,
verità. Jiena li hemm il-verità. Jekk neħ il-verità, listi kollha jiġu listi. L-istess. U xejn iżjed. Illum spiċċajna aħna b'inkwiżizzjoni ġdida. Mela, jiena t-teorija tiegħi għadima li l-Ewropa llum qisha l-West, ħanajdu l-West, ma ngħidx l-Ewropa kollha, l-Ewropa biss, għax aħna tinteressana l-Ewropa. Mhux hekk għax Ma l-Ewropa nkunu onesti. L-Ewropa jiena nħobb ħafna l-history, u nħobb nitkellem ħafna fuq il-history. Mela kieku kellek taqbad issib xi ħaġa biex tqabbel biex tifhem iktar l-affarijiet. L-Ewropa qisha Ruma. Sewwa? U l-Amerika Kostantinopli. Biex inġej. Mela ħanajdlek. Mela l-Amerika ħarġet mill-Ewropa, bħalma Kostantinopli ħarġet mill-Ruma. Issa, peress li Ruma kienet eqdem, tiddeklina. Tiddeklina qabel, ħafna qabel, għax fil-fatt wara li Ruma tilfet ħafna mill-glorja tagħha. Kostantinopli baqgħet għaddej għal 1000 sena oħra. Ġifieri dan erdet finalment mill-Ottomani fil-40 xi ħaġa. Ġifieri ara kemm fil-1499 minn xi ħaġa. Ma niftakarx eżatt ħankun onest, għax narja mhux importanti da tiegħek. M'għamlet 1000 sena oħra tgħix ġifieri. Ġifieri, again, hekk qed naħsbu li d-decline Ewropew tal-West se jiġri f'ġimgħa insewwa. Jiena ma ngħidx se jdum 1000 sena u 600 sena, għaliex? Għax illum sar kollox iktar fast. Qabel anke aħbar, pereżempju meta Nelson rebaħ il-battalja ta' Trafalgar, l-Ingilterra saru jafu xahar wara. Għax ma kienx hemm Żdaret nitkellem mit-sen ilu ta' 1800, mhux qed nitkellem fi żmien. Mela x'inhu jiġri? Jien għandek l-Ewropa u l-Amerika qishom Byzantium u qishom Ruma. Ruma at a certain point in-nies ma baqgħux jemmnu fl-Allat tagħhom. Ma baqgħux jemmnu fihom. Mela kemm seddun bellaħħielhom in-nies l-istejjer ta' Ġunone u ta' Mbabdew joħduhom bħala stejjer. Sewwa, u meta toħodhom bħala stejjer, ma tibqax dik il-fidi. Niftehmu reliġjon għar-Rumani qatt ma kienet bħal mi r-reliġjon tagħna llum. Fim daw qatt ma raw l-Allat bħala affarijiet perfetti, daw dejjem raw l-Allat bħala entitajiet naqra iktar b'saħħithom minna u jaqbillek tkun underside biex il-belt tipprospera. Ara Ruma kellha l-Allat tagħha uffiċjali li dawk ridt bil-fors tadurhom għax inkella tkun qiegħed tikkommetti treason, tradiment ġifieri, għax tkun qed tirriskja il-kontinwità ta' Ruma. Sewwa? U mbagħad kien hemm Allat oħra li mhux aħjar inkunu b'ħabur tagħhom milli kontrihom. Ġew importat bħal ISIS mill-Eġittu u bħal Mitras mill-Xizmu. U finalment ġiet aċċettata wkoll wara ħafna ir-Reġjun Kristjana. Ir-Reġjun Kristjana daqamet ma ġiet aċċettata. Mhux ma kellha xejn minn differenti mir-reġjoni oħra, li f'ħaġa waħda. Daw qalu aħna l-ewwel Alla tagħna u mbagħad l-Imperatur. L-ewwel il-Kristjaneżmu u mbagħad l-Istat. Dik ħaġa li Ruma qatt ma seta' taċċetta u kellhom 100 miljun raġun. Kellhom 100 miljun raġun. Daw qalu isma' daw in-nies daw jagħmlu ħsara lill-pajjiż. Daw ħabba fihom daw se tfaqqaw l-pesta, daw ħabba fihom se attakkawna se irduna. Għalla mhux qed jaduraw il-Alla. Però finalment fl-aħħar mill-aħħar insomma ġara li ir-reliġjon Rumana tilfes sniena. U llum qed nara reliġjon oħra tilfes sniena. U ġiet u belata reliġjon oħra li kienet tippridka t-tama, kienet tippridka l-imħabba, kienet tippridka l-inklużjoni, kienet tippridka x'jgħidulhom li jgħidulhom illum u l-inklużjoni hemm ħafna klib minn daw. Tlifna l-count. Daw l-imħabba ta' tolleranza, tippridka daw l-affarijiet. Li dawn niżlu tajjeb ħafna, speċjalment ma' min ma kellu xejn, mal-insiera, mal-fqar. Biżmien daw peress li daw l-insiera u l-fqar. Ovvjament da ma kienx imur tifel ta' senatur, soldat, tifel ta' senatur, kien isir uffiċjal mill-ewwel hekk senatur, jħallas u jsir uffiċjal. U s-soldati minn hemm kienu jiġu għand il-fqar għaliex
għaliex l-armata kienet toffrilu futur. Speċi. Tajjeb ma' ħajtu. U bismeħ, ħafna ħajtu, l-istess bħalma tara l-Amerika, l-lum ħafna daw il-minorities. Kellek ħafna l-Suwed, per eżempju, għal ċertu żmien, u mbagħad kellek innaf il-Messikani, per eżempju, fil-bidunet niftakar turn of the century kienu l-Irlandiżi. Per eżempju, ma kontx tara pulizija jekk ma kienx Irlandiż fi żmien l-Amerika. Daw issa. Ovvjament, Ruma, ħafna s-soldati intlew bilaw in-nies li kienu l-insara, sewwa, and they took over. Sewwa. Kostantinu kien klever biżejjed li kien jaf, u llum nafuha storikament li ħafna mis-soldati ta' Massenzju kienu nsara, u dak kien jaf juża moħħu. Allora mela pinġu kiero li s-simbolu tal-insara fuq it-tarka. Meta rawhom ġejjin, issa Kostantinu nistijaw kienu kollha minn nord, għaxu kien qiegħed l-Ingilterra, Kostantinu minn hemm kien ġej minn nord. Meta raw fuq it-tarki l-kiero, għallu daw magħna. U ma sens jiġralu. Kienu jiġri llum. Llum għandna l-istess ħaġa, llum għandna l-Knisja saret reliġjonijiet u l-kultura, anzi kważi l-kultura tal-West ilha tiġi attakkata minn reliġjon ġdida li toffri l-imħabba, l-inklużjoni u dal-affarijiet. Ilha tiġi attakkata minn mindu Marx kien jgħaddi sigħat sħaħ jikteb, anzi qabel nażeb, l-librerija il-British Library. Daw fl-aħħar they managed to get the upper hand. Sewwa, mela, in-nies ma domx jemnu fil-mambo ġambo. Ftit li xej, come on, ma noqgħodux ngħiduha. Ingħadni kif kont popolin u tax kemm dajdu ħmerijiet għax qalu imma qed jgħidulhom naqsu l-qassisin, ta' ma kienx hemm imma ħjara xil-fritti hemm huma tajbin. U n-nies ma domx imorru l-Knisja, imma ħafna minnhom jgħidu li għadhom insara li għadhom jitolbu kuljum. Kien għalija dak qed tpoġġu rasek fir-ramel minn tixtara l-verità. In-nies jibqgħu jemnu u jitolbu, żgur jibqgħu jemnu jitolbu u jibqgħu għal dejjem. Jiena ngħidlek anke l-Marx jitolbu, anke l-Stalin kienu jitolbu. Għax l-umanità minna nfissa trid il-mami u d-dadi. Aħna għanikbru qatt. Aħna nibqgħu sakemm immutu rridu l-mami u d-dadi. U iktar ma tikber mami u d-dadi kbar. U l-Madonna u Alla dawk huma l-mami u d-dadi naf li hawn min qed noffendih. Imma l-verità faġġa, okej, la verità offende. Issa li ġara fl-opinjoni tiegħi li l-Knisja hemm dina xelluk, ġifieri xelluk, li ngħidlu jiena ngħid qed ibih l-istess peddling the same l-istess affarijiet ġifieri li wieħed jgħidlek issa tibżax issa la tmut tidħu premju, l-oħor jgħidlek issa xi darba antik premju. Ma daw tibgħu affarijiet ħud fil-baħar kif jgħidu, daw jibgħu l-istess ħaġa. Però it sounds good għax aħjar ħud fil-baħar milli xejn. Iftehmu. U jiena naħseb l-Ewropa qiegħda fl-istess żmien ta' meta l-Ewropa, ta' meta Ruma kienet qiegħda titlef il-fidi fl-allat tagħha. Allura għandek il-xelluk li qed ibih daw l-idejat. In the meantime qed jipperverti kull tip ta' ħsieb li kien hemm qabel. Illum tistaġeb tara dokumentarju bil-mikrofon x'inhi differenza bejn mara u raġel. Jew x'inhi mara? Ħadd ma jafx jirrispondih. Jiena naħseb dik hija gravi. Jgħidu li jridu wkoll daw tal-GTB imbarazzi hekk, ma jiena m'għandi xejn, jiena għamel li trid. Ħobb li trid, li trid, titmur ma siġra, ma jinteressanix, it's your business. Imma tbellaħħix li rrid ngħidlek dej. Għaliex? Għax imbagħad ġara. Mela l-insara x'għamlu? Sakemm ħadu l-poter, il-mument li ħadu l-poter bdiet l-Inkwiżizzjoni. U rġajna ġejna l-istess. Għax għandna Inkwiżizzjoni ġdida. Jo tajt eżattament. Nispera ma jispiċċax xi ħadd ħarrikni l-korda għax għandha l-affarijiet, għax qed ngħid il-verità. Għax dik li kienet l-Inkwiżizzjoni kienet tfittxek fuq li jekk tajt il-verità. Jekk tajt innaf affarijiet li temmen li huma l-verità. U jiena naħseb li dik l-istorja. Bażikament illum wasalna f'mod fejn għandek Kristjaneżmu ġdid, il-Kristjaneżmu sar il-konservattiv.
Qabel kien il-rivoluzzjonarju. Issa għandna rivoluzzjonarju li kif qed ngħidu daw ma jiġrux f'ġimgħa dal-affarijiet. Mhux hekk. Din ilha ġejja minn żmien, ilha minn dejjem niftakar ix-xelluk naqra u mhux tal-li hekk tal-li daw bil-mod il-mod daħlu ilna f'moħħna ħafna affarijiet għaliex għax aħna Ġudeo-Kristjani u ħafna affarijiet li qed ibijaw huma l-istess prodott li kienet bih il-Knisja, li daf li tħobb il-lajrek li tħobb il-ġismu. Però ippervertew, fl-opinjoni tiegħi, ippervertewha. To a certain extent, jiena ngħid iva titħobb il-proxmu, iva tittajn il-ġismu, imma min-naħa l-oħra trid taħseb kulħadd. Min-naħa l-oħra ma tistax tgħid għax dak qiegħed isfel vittma u għax dak qiegħed fuq huwa doesn't work. Ħażina, dik hija ħażina. Dik hija reliġjon ħażina, daqskemm ħażina r-reliġjon ta' min naf irid imexxi bil-forsa għax hekk irrid jien u għax imma mela allura wasalna fi żmien ta' estremitajiet għax jiena x-xelluk, jiena kont xelluki fi żmien, imma kont xelluki meta x-xelluk kien għadu raġonevoli, iwa niġġiel mela ma niġġielx għal minnu fqir, iżgur tiġed minnu fqir. Imma mhux kull minnu fqir irid nagħmlu sinjur. Jekk da għażżiem ma qed jagħmel xejn. Mhux hekk le, hekk huwa. Ara spiċċajna li ngħidilha perverżjoni. Wasanna ftit ta' perverżjoni li kull min qiegħed jidhirrilna li huwa vittma. Mela allura għandu raġun. Le. Pereżempju tlifna l-idea ta' li taħdem għal dak li għandek. Jiena nemmen li tittejn il-minxiżmu, imma ma tix iddarri n-nies għandna. Ejja, u wieħed ħansaqmu waħda tal-Ewropa, għax aħna fuq l-Ewropa qed nitkellmu, ta' ġifieri tiftaħ il-bib inberaħ. Ejja u fil-pajjiż. Intik fejn toqgħod, intik x'tiekol, intik. U l-Malti jirislhom terba. Daw spiċċaw igergru għax dil-ħotel mhux tajba biżejjed. Hekk spiċċajna. Naf li qed jgħidu li faxxista bħalissa ma jgħidu li jridu. Din hija l-verità. U spiċċaw bin-nies tal-pajjiż lejn sa kien fidel. Fimt? Issa f'daqqa waħda l-Ewropa u daru u x'kien hemm min qal le di m'għandix tkun, mhux fuq l-Ewropa konna qed nitkellmu sew. Kellek il-Orban, kuħadd dar għalih. Daru kontri għall-Ewropa. U x'isimha u l-Polonja kulħadd dar għalihom. Speċjalment għax daqqa waħna ma rridux miżilmin. Li daħsebin għandhom kull dritt jgħidu smagħna dik il-filosofija, dik ir-reliġjon, għax reġgħu wara kollox di oħra, Kull reliġjoni hija filosofija. Ma bdeda ħafna paroli vojt ta' teoloġija u reliġjon, ma jfisser xejn. It's a way of life. Hija filosofija tal-ħajja. Daw qalu aħna din filosofija tal-ħajja ma tużomniex. Ma rriduwix pajjiżna, ma rriduwix iddakkar il-pajjiżna. Għax aħna jidrilna li ma tagħmilniex ġid. Jiena naħseb li jiena kiġini xi ħadd id-dar tiegħi. Jgħidli ma jogħġbunix ta' dawk il-portieri ta' le ta' biddilhom, mhux ħallasniju, mur isma' mur iġri issa. Mur issa, mur xupar portieri ġodda. Da wara, jorin ir-ritratt, jgħidli jorin fuq temu, jgħidli da wara se tixtri u dendilhom. Inkella nkisser kull maw. Hekk kien ġi ħadd jgħidli d-dar jagħmel hekk tibgħod wieħdu mhux ħawda f'għajnu. U dak li qed jiġri fl-Ewropa, u dak kollu qed jiġri, naf li qed jistema' faxxist dal-kliem, naf li qed jistema' faxxist, imma mhuwiex faxxist, hija realtà. Hija realtà li qed naraw bajna u tanti realtà u tanti vera li dawk in-nies li qabel kienu qed jiftħu l-bib inberaħ. U dirajhom u ma nafx iżjed. Biex il-daw jilqawhom. Illum neħdu l-Iżvezja li saret l-ar pajjiż fl-Ewropa mimli kriminalità. Għandek in-Norveġja li qed tagħlaq il-fruntieri mal-Iżvezja għax il-kriminalità li ġejja mill-Iżvezja hija enormi. Mbagħad issib għax ma kenniex ħila nintegrawhom magħna għal dan nies, dawn ma jridux jintegraw. Ma tridx tintegra, min irid jintegra, hemm ħafna tal-integraw. Jien għall-bieraħ kombinazzjoni qed ma' Palestinjan ta' x'kien ħolgost inkellmu. Ili għax Malta ma nafx kemm jiġifieri. Tindura li mhux Malti għax għandu aċċent jiġifieri. Individwalment in-nies mhumiex problema. Jiena ngħid dejjem hekk tajjeb. Jiġifieri anke l-ikbar għadu li għandek. Naħseb jien individwalment qatt mhu problema għaliex għax tista' toqgħod bil-qiegħda u titkellem u anke jekk forsi ma tiftehemx. Imma somehow b'xi mod tirraġunaw.
Imma kif bdew jinaqdu tnej u tlieta u mbagħad skos kbir, u daw jgħidu isma' aħna rridu d-dinja il-kulur li rridu aħna. Imbagħad kulħadd jingħaqad. Le, u mbagħad għandek ix-xelluk. U di stramba għax inti għandek ix-xelluk għataju. Sewwa li pereżempju bħalissa qiegħed jibbekkja, naħseb jiena iktar reliġjon bigotta u antikwata li qed teżisti. Mela sewwa għamla daw l-ewwel ħaduha kontra reliġjon Kristjana u sewwa għamlu aħna l-Ewropa għandna grazzja kbira minn Alla. X'hekk l-ironija. Li għaddejna mill-Luminiżmu. Aħna l-Ewropa, aħna għaliex sirna ċivilizzati sew. Għax aħna l għaddejna mit-taħwit kollu tal-Rinaxximent u tal-Middle Ages bil-Knisja tal-Litret u da. One fine day. Għadna jizom daqxej, da xiġifieri knisja, reliġjona, għandna stat kollox. U għadna bil-qiegħda u ddeċidejna ħallasna prezz kbir, pereżempju r-Rivoluzzjoni Franċiża li swet ħafna dem, ir-Rivoluzzjoni Russa li swet ħafna dem, sewwa. Però għaddejna mill-Luminiżmu u rrealizzajna li ir-reliġjon tista' tgħallem li trid. Għamel li trid biċċa tiegħek imma għandek waħdek. Però mbagħad hemm l-istat. L-istat huwa lajk. Inti għandek daw in-nies li dejjem sostnew li l-istat huwa lajk. Li llum qegħdin jibbekkjaw reliġjon li għadha fl-istadju ta' meta ġilidna l-tagħna. Se nerġgħu nitabbew bl-istess qed niġġennu jew. Imma and again, and this is the problem, jiena naħseb bħalissa l-Ewropa qiegħda fl-istadju ta' Ruma meta bdiet titlef l-allat tagħha u belata r-reliġjon Nisranija. You know? Li għalija huwa l-xelluk ġifieri f'kelma waħda. Biex nżid daqsxejn ma dax qed insemmu wkoll il-Knisja, u l-Knisja għandha rol fis-soċjetà. Again, nirrepeti, Malta m'għandix il-problema, għax Malta m'għandniex xelluk, ma jeżistix. Jistgħu jippruvaw beħallawinna li aħna nħobbu l-proxmu l-ħaddiema. Malta xelluka tal-Knisja. Sissa, jiena bħal dak il-qasri x'ismu dak il-Patri Marcellino pereżempju, dak hu xelluk li għadu xelluk. Xelluk veru huma, xelluk awtentiku, dak li nemmen fejjien. Dak li imur qassam li kell il-min m'għandux. Dawk huma, imma mhux il-min m'għandux itih ikla aqwa minn tiegħi ma tagħmel sensu. Jekk m'għandux jiekol iva għejnu kemm tifla ħansi u jalla jikber u minnu kapitalist jaqbel miegħu u jaqbel miegħi. Il-kapitalist jaqbillu li dak għandu iktar flus. Ħallihom fuq iktar. Biex jon fuq iżjed, wara kollox, ġifieri, you know. Qed nitkellmu daqsxejn fuq il-Knisja wkoll, li semmejt inti sa kważi bijat ruħha. Għax eżempju din naraw wkoll. L-ixxu tal-abort. Il-partiti jgħidu li ta' parsi kontra, però sa f'daqqa waħda jridu jitkellmu kollha fuq, inkluż kważi l-Knisja. Blima sens, kif tista' targumenta, blima mod tista' targumenta li Knisja taċċetta b'xi mod li jkun hemm diskussjoni. Il-Knisja ma tistax taċċetta diskussjoni fuq di, għajdu li tridu intom li tuddu l-abort. Għax l-abort waqtin. U fuq ir-radju ta' Knisja Tista' nisimgħu nispro abort. Tista' jkun hemm probi, jista' jkun hemm każi. Ngħidu li forsi mhux hekk le. każi. Imma il-fatt jibqa' li l-abort waqtin. U hekk toqtol di. Jekk illum qed toqtol tarbija ma twildiċ, għada toqtol tarbija li twildet. Jew anzjan. Jew anzjan. Di rajnija, ġifieri, rajnija tiġri u l-eutanazja jiena naqbel magħha l-eutanazja hija choice. Jekk jiena nippretendi li jekk jiena marit ħafna u miġuħ ħafna, jiena nista' li jiena jkun ovvjament irid ikun hemm, naturalment irid ikun hemm guidelines li kif suppost. Safeguards. Ma jiena ma niflaħx iżjed, jekk jiena xbajt, jiena jdu li xbajt, jiena jdu li d-dinja sa tqażżiż id-dinja bera saret taż-żibel. Għajdes ma jiena għaliex għandi nipprova nagħmel suċidju waħdi. Għaliex m'għandix insib tabib. Jekk ngħidlu jien firmajtlek irrid jien, you have to have the choice. Imma ebda mara m'għandha dritt tikteb il-sentenza tal-mewt lill-tarbija. Jiena ħankun onest, forsi ħaniżbalja, ma jiena pereżempju jsemmu l-morning after pill. Jekk għadu il-proċess fil-bidu semmek jiena lest naċċetta. Għax jajna għajdu aħna, għara kollu aħna l-koll bnedmin. Mux jek. Għamil li għalla ġitek. Għadazzija pjaċija, mux. Imma mux unbat, once li beda l-proċess, ekk emmek li. Għax emmek li mux murder,
Ma naħseb jiena mbagħad irid ikun hemm ċertu leniency, ma tix tkun bħall-inkwiżizzjoni, irid ikun bħal xellugin jew abjad jew iswed, irid ikun hemm jew jkun hemm każi, jista' jkun hemm ma nafx, marina li hija murder, ġifieri. Knisja ma tistax tidħol sa x'naqbel jiem u ma naħsibx rilevanti. Il-Knisja ma tistax qatt tidħol f'argument favur jew kontra l-abort. Il-Knisja bil-fors tajt le. Bil-fors. Għax il-bniedem li ċedinu daqsik jħodla kollu. Biex ħanabdu daqsxejn suġġetti ieħor ukoll, il-partiti u l-pajjiż. U anke l-Knisja daw ħadu miljuni ta' fondi mill-Ewropa biex jiġġieldu skont huma r-razziżmu. Essenti, taħseb li in-ġenerali l-poplu Malti huwa razzist jew il-ħaqna punt li tant kjemaw barranin kważi. Le, ħanajdlek, kien kombinazzjoni tliet ġimgħat ilu kelli ġie wieħed ibajjadli Ġordanis u biegħu kellu wieħed mill-Ghana. Badna nitkellmu dal-Ghana. How are you? How do you like Malta? Oh, only the Maltese are so nice. Jgħidu ħafna nies fil-verità l-barranin. Daw ir-razzisti li ngħidu bihom. Imma il-Maltin mhux razzisti, il-Maltin xjabaw. Being downtrodden. Il-Maltin xjabaw mit-tradiment. Il-Maltin li titihom fajnhom huwa tradiment. Jiena t-tifla tiegħi l-iskola ma tistax tkellem bil-Malti. Li jiena biex immur restorant irid inkellmu bl-Ingliż. Mela sewwa. Għamenna ħaqqal-mado, ma nafx kemm niġġildu l-Ingliżi u British go home, għax aħna edu pajjiżna, għax nard nitkellem bil-Malti, niftakar il-Joseph jagħmel storja għandna tal-Ewropa, kif m'hawnx translation bil-Malti, u mbagħad jiena mmur nieħu pizza, sewwa, u issa ħallit pizza Margherita jifhimni. Imma jekk ngħidlu isma' dik kiesħa, ma jifhimnix, jord ngħidulu bl-Ingliż. Liema pajjiż fid-dinja, jien naħseb il-Maltin dak jiena lili dak li jdejjaqni. Tiġi taħdem Malta u hija kemm trid. Niftehom aħna iktar kun jom lejna pereżempju Mallija. Mallija kun jom naħseb xi Spanjol xi ħaġa hekk. Hekk naħħi xi borġ. Imma ħafna huma barranin huwa Spanjoli sqallin. Aħna ħalti waħda sew. Imma nitkellmu bil-Malti. Tas kemm konna ngħiruhom tal-Pepe. Tas kemm konna ngħiruhom. U ngħadni ngħajjarhom jien. Għax jiena minn illu jgħidu ma jgħalmux il-Malti, jgħalmu l-Ingliż biss, nobżoqlu f'wiċċu. Nobżoqlu f'wiċċu, mela x'inhu? Għandna l-sin. L-Amerika għandna kellhom jiddubbaw wieħed. L-Amerika tgħidha. Għandna l-sinna. Dal-aħħar fuq YouTube tax kemm jitilgħu qed jitilgħu argument hawn clips hekk hawn podcast jaqablu l-isim Malti mal-isim Arbi u jekk wieħed mill-Eġittu jifhimniex il-Malti. Tax kemm qed jitilgħu mhux Maltin ta' barranin daw. Barranin. Għandna l-sin. Dejtik identità wkoll. Ek naħi l-isim jibqa' identità ta' xejn, biex nagħtu identità aħna bl-imqarru l-forn. Bl-imqaret, ek tmur x'ismu hawn Tunezija għandhom 35 varjetà ta' mqaret. Volder jaħjar minna. Issa ngħidu li ħan il-fenek u ngħidu li dawk huma parti, ngħidu parti. Imma armi kollox. Kollu jibqalek li żin. Dak li aħna rnexxielna ġifieri aħna veru sin Arbi. Arbi. M'għadux induru mal-lewża, huwa dialett Arbi li ġibna minn Sqallija. Sikolo Arbi ġifieri, Imma issa li sirna indipendenti għax dik l-oxxenità. Issa li sirna indipendenti għall-ekonomija biex ikunu ħafna nies ħalli nibnu ħafna supermarkets u nikru ħafna postijiet. Allura se narmu nibqgħu nofqu fuqhomna u noffenduha. Imma tifhmuni, imma tifhmu daw qed jifhmu. Da mhux razziżmu. Jien qed ngħid, int bil-Ghana iswed xi jippurtani, jekk titkellem bil-Malti ejja waħda ma jimpurtani assolutament imma rrispettani. Irrispettani. U jien irrid nirrispetta lil innifsi. Mhux kull darba kien imur f'restorant, Maltiż. Meta ġieli mmur supermarket u x'ħadd tkellimni l-ostra Malti jerġa' jgħidili di. Ma di waħda mill-oxxenitajiet ta' Joseph Muscat. Joseph Muscat fuq bena kollox. Iktar ma jkun hawn nies, iktar tikber l-ekonomija. Tajba di.
Naħseb anke l-Labour Party llum irrealizza naħseb li naħseb anke l-Labour Party nduna li di aħbata li di bes qaf wiċċommok. Immaġina kull meta tqum filgħodu sewwa, tmur fil-kamra tas-sod, dommok ħadariq tobsqilha u titlaq il-barra. Kuljum praċett. X'taħsbu li jiena faxxist jew jiena nħobb il-pajjiżi. Għax jekk qed ngħid hekk allura jiena faxxist, mela iva jiena faxxist. Jekk tridu tgħidu li hekk, imma ma nistax ikun jekk trid tiġi taħdem Malta jaħdem kemm trid. Basta tagħti xogħol tajjeb. Oħra dik. Mhux hekk kull standard. Basta tagħti xogħol tajjeb. Mhux għax kien hemm żmien. U soqgħod insemmi biex ma nsemmix ismu ma jiena rajthom fletzijiet bit-taraġġ. Għax l-ewwel wieħed isabu barra jiġbor u waħdem, you know. Mela l-ewwel irid ikollok l-istandard li jekk min ġej jaħdem hawn Malta, li tiġi jaħdem għandu x'ismu. Tu jekk trid taħdem Malta, trid titkellem bil-Malti. Jekk ma jogħġbokx, sorry, mur tgħallem It-Taljan. Għax hekk tmur l-Italja kollok titgħallmu. Mur tgħallem il-Ġermaniż. Allura x'aħna żgħar. Għax aħna ruffjani, għax dik il-kelma. Ruffjani tiġi għax fil-vedak tmur Spanja. Allura x'ina ma rridx inkun ruffjan tgħidli razzist. Laqgħa xejn. Qed ngħidlek da għax kemm ħadd gost kemm dal-Ġordaniż, kemm dal-Bil-Ghana, m'għandi problema. Anzi jien nieħu gost, jiena nieħu taf nieħu gost jien. Jien nieħu gost, jiena tal-mużika klassika. U tara 3/4 mill-orkestri Ewropej, il-bieraħ kont qed nara l-Lezin Galan ta' Rameau. Il-mużiċisti jien naf u Ċiniż u tinduna u l-ħor tinduna li huwa ġej minn x'imkien ieħor u dak minn ġej minn x'imkien ieħor. Of course, iktar ma jkun hawnhekk iktar. Anzi, jiena ngħidha jiena pereżempju niftakar anke l-Orkestra Nazzjonali mhux illum ta' meta kont qed nagħmel programm qabel ma waqfuli. Qed nitkellmu 2013. Waqfuli għax faxxisti għax dik il-kelma mhux kelma oħra ġibi għax faxxisti x'huma tgħidu lilek faxxist. Jien niftakar l-Orkestra Nazzjonali kienet mimlija barrani. Improvjat il-orkestra. Għaliex? Għax ġabu magħhom know-how. Nista' kwalità. Nista' kwalità. Kwalità. Jiena ma importanix hekk min ġi jaħdem ta' kaħħal. Ma importanix. U tgħallem hawn Malta ma jinteressanix. Għax la m'għandniex. La m'għandniex. Storja oħra dik, Storja oħra. Imma la għandna bżonn inġibuhom. Imma skużi, tgħallem ix-xogħol tajjeb u laqjat Malta. Ġibrak ta' Malti. Jo għalmenu tgħallem il-Malti. Tkun titgħallem il-Malti. Palma tkun tmur l-Italja, tgħallem it-Taljan, tmur Franza l-Franċiż u l-Ġermanja l-Ġermaniż. Issa problema kbira li ddiskutejna naqra ma forsi nistgħu niftħu daqsxejn fuqha. Hija l-imbirka overpopulation. Illum kulħadd qed igerger fuqha, anke l-gvern ammetta li hawn problema. Iva ma din l-istess karikatura ta' Joseph Muscat. Joseph Muscat il-Labour Party, dik il-problema tiegħu ma jistax jarmi dil-Madonna karikatura li ġabithom ottu. Għalhekk għatlek dawn ħxielu u baqgħu jilbsu l-istess mista meta kienu għadhom daqshekk. Dawn għadhom dawk ismawni Labour Party, hekk se tibqgħu tilbsu omos ta' meta kontu għadkom taf se tidru, taf min jilbes ħwejjeġ ma jiġuhx clowns. Il-buffi. Niftehmu, armuh dak. Armuh. Anke kħobbuh in-nies għalmuhom. Mhux titnejku bihom. Għalmuhom. Għajdlhom dak ħajkom x'għamel ħażin. Għajdulhom x'għamel ħażin. Għajdulhom x'għamel ħażin. Għax ħażin għamel. Għax hekk qed tgħidu li ma mhix ħażin, allura daw veri dispjaċini. Daw isom paxxellu għina jaraw hekk biss, isom l-inkwisituri, msieken ngħidilhom jien daw, u dawn is jobodu l-pajjiż, Min għadu ma jriċera l-verità, da jobot il-pajjiż, da isu bħala Malti, da isom tradituri ta' Malta, il-daw in-nies. Għax hija l-verità li kulħadd jaf. Għax kieku ma kienx karikatura, kieku ma minx ħsara, kieku da qatt ma niżel minn Prim Ministru, qatt ma keċċew, qatt ma nareħħew, u qalli telaqgħu mal-buffonati tas-soltu ġifieri. So basically, x'inhi il-legacy ta' Joseph Muscat? Xini, veru, ngħidu mela, full employment. Veru. Rridu naraw kif ġie full employment, għax dik importanti li nkun naraw kif ġie full employment, għax nalli jiddaħħal kemm għal nisma' l-gvern. U ddaħħal pereżempju 30 security officer għassa ma bib wieħed l-isptar. Wieħed min hawn tgħaddi, basta żar jiftaħlek il-bieb u mbagħad tidħol tista' tibqa' dej minn hemm. Di rajta bajnejja jien ġifieri. You know?
u tħallas il-Maltin biċ-ċiċri għax intqajt pereżempju ma' xi ħadd joħsib skola bidillu ġifieri. Skontu ġifieri u qed jieħu karawetta u meta qabdu għax il-gvern ma jimpjegax. Dik oħra, dik clever. Tmurant l-Aġenzija tal-Bażożlu u l-Bażożlu jieħu lira u dak miskin jieħu iċ-ċejxri l-imbarazz ġifieri, da soċjaliżmu suppost. Mhux hekk. Ar mill-ar nazzjonalisti għamlu daw in-nies. Ar mill-ar faxxisti nazzjonalisti ta' żmien. Jien ma nafx ma nafx, għax jiena ma niftakar qatt meta il-bnem kien isma' forsi bil-Ingliżi, ma nafx kont għadni żgħir, ma nistax ngħid jien ġifieri. Sewwa, imma il-fattu sta li dik is-sitwazzjoni issa x'ġara mela 20,000 żagħżugħ li investejna l-miljuni fihom, miljoni oħra daw barra tal-isptar. Daw investejna l-miljuni fihom, żgħażagħ Maltin u sewwa minna. Investejna kemm flaħna minnhom, ħalli jkollna futur sabiħ, ħalli jkollna żgħażagħ li jtuna futur tajjeb b'saħħtu. Telqu. Dak l-investiment spiċċa bħal tal-isptarijiet. Baħ, telaq u ma ħadna xejn lura minnu, xejn. Taħsbu li di policy tajba? Għax jiena ma naħsibx li di policy tajba. Ħafna oħrajn li ma telqux ovvjament għax daw barra. Da se jmorru barra jikkompetu ma' xi qarbi li jieħu l-kwart tal-jieħdu huma. Se jmorru joqogħdu Malta. Għala dak insibu kuntattur u daħluhom security l-embulaw u dal-affarijiet. X'ġara? Għandna pajjiż staġnatu. Vera kibret, żgur kibret. Żgur bil-fatt. Jekk inti qabel kellek supermarket wieħed, l għandek 20 supermarket ħadd ibih. Kulħadd ibih. Imma jiena pereżempju dal-aħħar tlaħħalt darbtej il-belt il-ġimgħa flaxija. Ma tarax Maltin jieklu barra ta'. Balla barranin ta'. Biex issib Malti tinsib xi restaurant bħal dawn il-lewin tal-imġar. U dawk u hekk li huma tajbin ta' għandi xejn kont jagħmel ġifieri, imma hemmhekk il-ftit tal-Maltin issibhom. Għax mhux billi noqogħdu ngħidu. Jiena meta nispiċċaw lil Mana u r-raġel idu bil-fors iridu joħorġu jaħdmu. Għax inkella idaħalsu d-dejn, idaħalsu dik, idaħalsu ma jlaħqux. Mhux hekk. Ma da soċjaliżmu. Jiena soċjaliżmu fl-opinjoni tiegħi. Għandu jkun li mhux qed ngħid il-mara toqgħod bil-fors id-dar, ma naħsibx li bil-fors għax bil-fors. Bil-fors jinaqqas nikol ma rridx ġanni bil-fors, għażeb u għara, ma naqbilx magħha, imma jiena nħu gost nara il-lom tuħosib il-lulieda. Mhux ħloqna il-day centers biex mis-sitta ta' filgħodu u liedek tibgħathom ma' nies ma tafhomx. Hekk qed trabbuhom il-luliedkom, għax idhom jagħmlu daw. Inkella kif se jħallsu? Le, skjafitu ġdida. Hija skjafitu bil-skur. U nqogħdu nivvintaw supermarkets u naraw il-priżet differenti u tajlu la xi trid pażmikom. Le, mhux għandna pażmikom nisted ngħidin. Imma jiena qed ngħid, jekk inti l-ewwel net irdu niddokaw in-nies lill-familja hija l-bażi ta' kollox. Tajli inti qed tgħidha jiena mhux noqgħod inqer, mhux noqgħod nwallewża, jiena separajt, pereżempju, għamilt l-iżbalji tiegħi, jiena għamilt żbalji, mela ma nagħmel żbalji, inta fuq xi ħadd li ma jagħmel żbalji. Żgur li għamilt l-iżbalji. Sewwa, imma l-fattu sta, għax għamil żbaljien, mod. Imma li għamil żbal il-pajjiż kollu qed nagħmlu żbal fuq liħor u nżiduhom. U nżbal tgħidlu żbal, ħadd ieħor qed jgħidlu żbal. Qed ngħidu li tajba, aħna qed ngħidu li tajba, u mhux tal-jew u nagħmluhom il-karozzi għall-iskola b'xejn biex suppost innaqsu t-traffiku. Mu veru xejn. Pereżempju tal-linja b'xejn, min qed igawdi minnha? Mhux is-sikt. Għaliex, għax daw li qed inġibu minn l-iskjav li qed inġibu minn barra daw qed dihom traffiku b'xejn mela allura mhux se jqgħu żieda. Jiġifieri, this is it, li jgħidu trickle down economy. Kienet fi żmien jiġifieri and it was proved wrong. It was proved wrong, fallaċ jiġifieri. Aħna fi żmien Joseph Muscat adottajnija għax meta tibda tistudja l-Joseph Muscat u x'għamel. Ara taħseb li vinta xi ħaġa ta' daqqa l-erba' kotba, ra 4 dokumentarji u mexa fuqhom. Qed narek il-mudell tiegħu huwa Dubai, iċ-ċentru tal-kriminalità tad-dinja, waħed minnhom kollu jsemmu Dubai pereżempju, you know. Ma għaliex għandna għallin naf. Ma
This is the problem. Il-problema li l-priorities saru bil-maqlub, kollha bil-maqlub. U jistedku ħadd li jrid jiġifieri, you know? Jekk se nibqgħu żgħirin hekk, qed nitilfu l-identità. Qed nitilfu l-idea tal-familja fejn l-identità tinħoloq. Illum anke raħal Madonna tal-biki ma baqgħandix raħal wieħed Malti. Ma baqax raħal. Ma tistax iġib barra tajlu ħaneħdok post ħalli tara raħal Malti kif ikun. Baqa' ftit ir-rabat tistaqsista la għax qed intela turisti wkoll. Xejn ma baqa' xejn qed inqaħbu kollox. Il-lomna qed inqaħbuha kuljum, il-lomna Malta nqaħbuha bla doċċ. Dal-aħħar għandu jkun dereċċi waħda fuq minn xi Venezuela ma minn fejn kienet, minn xi Kolumbja, għaliex kont naħdem sakemm ngħajja prostituta. Hekk qed nagħmluha l-Malta tafu. Tafu li jekk qed nagħmluha l-Malta tinqaħbuha kemm nifilħu, tafu jew naf li qed nistema' Le fl-aħħar. Nistema' l-ewwel. Ma l-ewwel kellu raġun f'ħafna affarijiet ta'. Naf li se jkwotaw li dal jgħid l-ewwel kellu raġun f'ħafna affarijiet, dak għal ħafna ċuċati wkoll ġifieri, imma intom tafu xi politikant qatt mal-ċuċati. Anzi hemm min għamilhom iċ-ċuċati u bellaħħomna u għadna mobbijin minnhom dik it-traċedja. Mela, ħanaqbżu daqsxejn ukoll għax aħna naqbdu ngħidu ma neqfux. Mela, għandna realtà ġdida fid-dinja li speċi għandna l-Unjoni Ewropea kif nafuha l-Amerika u issa wkoll inħoloq il-grupp tal-BRICS li hemm l-Indja, Russja, Ċina u diversi pajjiżi oħra li huma kbar u għandhom in-numri tan-nies. Ma smana ħanajdlek din ma tfisser xejn. Issa taħseb imma li l-Ewropa qed titlef mis-saħħa. Le, m'għandux taqsam xejn. L-Ewropa hija ħolma tajba ħafna jgħid kulħadd li jrid. L-Ewropa ismani. Kif saret id-dinja llum inutli ngħidu l aħna rridux il-globalizzazzjoni. Ma tistax kif tista' l-ajruplan twaslek fi kwarta tmur l-aħħar tad-dinja. Mux bil-fors, illum noqgħod id-dar jien nagħmel negozju. Għas niċċaqlaq mid-dar. U nbiħħu nixtru nagħmel. Ma nistax ikun ġifieri, you know? Issa, kieku l-Ewropa baqgħet frake kif kienet għal ħafna ejja nibdew naqra mill-bidu. Ejja naħdu l-istorja tal-Ewropa. L-Ewropa n-nies jimmaġinawha kif in illum. L-Italja kienet maqsuma f'xi 20 stat fi żmien, il-Ġermanja kienet maqsuma f'xi 15 stat ieħor. You know, ħafna pajjiżi bħal Polonja għamlet ma teżistix pereżempju, you know, l-uniċi pajjiżi li kienu kbar u baqgħu x'ismu kienu Spanja, Portugal, Franza u l-Ingilterra. Ma naħsibx kien hemm oħrajn jinta. I can't think of any others. Ix il-Greċja kienet taħt l-Ottomani, pereżempju, kellek l-Imperu Ottoman ħandaħlu fl-Ewropa, dak kien isuħ bħala Ewropew. Mela kellek l-Imperu Ottoman minnaħa. U mbagħad kellek xi tliet pajjiżi oħra fl-Ewropa, l-Ingilterra, Franza, l-Portugal Franza u Spanja. Li kienu pajjiżi. Daw biżmien bdew jikkoagulaw ħafna minnhom u saru nħolqu pajjiżi oħra. Il-Polonja, inħolqot l-Italja, inħolqot il-Ġermanja. Da mhux ħafna żmien ilu da fl-1860s. Da mhux qed ngħidu daw tradizzjoni. Le, daw fl-1860 bdew jingħaqdu saru pajjiż. Sewwa. Wara t-tieni gwerra inħolqu pajjiżi oħra, jew anke qabel għax wara l-ewwel gwerra mbagħad kellek Ċekoslovakkja, kellek. You know. U bdew tifforma. U bdiet tifforma ħafna pajjiżi, ħafna stati li jiffurmaw il-kontinent Ewropew. And it worked. It worked. It worked. L-Italja saret stat u ħallasna prezz għax ħallasna l-prezz ta' żewġ gwerer. ħafna nies ma jifhmuhiex. Kull pajjiż li jieħu l-indipendenza, kull pajjiż li jingħaqad se jħallas prezz. Aħna konna laki. Li għax ma aġġilniex kif irid jagħmel ħadd ieħor, ma ħallasna prezz ta' xejn. U naħseb aħjar ħallasna xi naħseb qegħdin aħjar. Għax ġilna kollha easy wisq. Imma l-Italja ara xi prezz ħalset taħt il-faxxiżmu. Il-Ġermanja ara xi prezz ħalset taħt in-Naziżmu. U mhux kombinazzjoni tfaċċaw daw tfaċċaw għax kull pajjiż li jitwielet bħal bnedmin. You know, għandek il-birth pains. Fimt? L-istess ħaġa kif ġara mbagħad wara l-Afrika. L-Afrika għadhom fl-istadju li kienet mal l-Ewropa għal 60 sena ilu. Għadhom ma jistgħux jiftehmu, għadhom
ħafna paroli. Jitkisru Biex taxxaqa għamlu bla ras la setaw jagħmlu għax aħna konna taħt l-Ewropej mela jmorru mal-komunisti u komplew għaxqhom għaspiċċaw abdu sistema ekonomika u ġizmu ħażina lillum għadhom ibatu biha għax dak il-kastik da mhux il-kolonjaliżmu l-Afrika. Kolonizmu u għamel tiegħu, ma l-kolonizmu wassal ħafna affarijiet tajbin oħra l-ġizmu, imma is-soċjaliżmu u l-komuniżmu x'wassal fl-Afrika? Xejn, ġilied, nies ħnieżer, nies jerdaw kemm jibilħu, dak kull ma wasal, qatt ma kiber il-faxxiżmu hemmhekk, kollha the People's Democratic, kollha People's Democratic, u kollha dittaturi Alla jbierek. Mela allura anti kellek l-Ewropa li once li inaqdet u ħalset prezz kbir tal-laqda tagħha, l-hom irrealizzat li ma tistax tibqa' stadi, da mhux qed nitkellmu fuq xi istituzzjoni li ilha il-mijiet ta' snin. L-Ewropa hija żagħżugħa ħafna nies ma jirrealizzawx kemm hi żagħżugħa. Qabel kellek erba' jiġru l-Ingilterra, Spanja, Portugal, Franza, terġa' Spanja again. Spanja meta l-Ingilterra kienet fl-aqwa tagħha, Spanja kienet niżlet waħda żew kienet tilfet l-imperu kollha tagħha, faqar kien hemm. Ġifieri, issa l-Ewropa wasal żmien li peress li aħna żirna naqbdu ajruplan u minn hawn immorru Hong Kong. Ma stajniex kulħadd jibqa' rasu, allura ridna bil-fors ningħaqdu biex nagħmlu suq wieħed. Biex noħduha kontra again l-omoġenija Amerikana. Ejja ninsew l-oħrajn kollha. Illum induna, pereżempju, ħansemmi każ, għaliex il-Ġermanja, is-Sinjora Merkel ħarġet bil-famuża idea li bdiet timporta kemm Alla ħlaq Żirjani. Għax iċ-Ċina kienet qed tagħmel il-fabriki Ġermaniżi kienu kollha timurru ċ-Ċina, għax iċ-Ċina kollox bit-cheap labor. Għalax nagħmel ġibuha bit-cheap labor. Dik l-istorja kollha ġifieri, ma ħadd issa nibdew nindunaw ġifieri da żbalji jsiru il-ħin kollu. Min jaħseb li l-progress isir bla żbalji u bla prezz. Jinsija, nerġa' nirrepeti, fid-dinja kollox għandu prezz. Kollox. U ikbar ma jkunu suċċess, tista' sserraħ moħħok li ikbar se jkun il-prezz. M'għandekx biex titfixkel. Jekk ma kienx prezz kbir, m'għandekx suċċess kbir, ma jistax ikun. Dana jara il-bażi tal-ħajja huwa l-bilanċ. Jekk daw ma jkunux bilanċjati ma' xulxin, hekk maħluqa d-dinja, inutli niġġieldu kontrija, niġġieldu ngħidu li ma rridux hekk, inutli noqogħdu noħolqu l-utopiji fejn kulħadd huwa l-istess, it doesn't work. It will never work għax qatt ma nħolqot hekk. L-univers, il-bażi tiegħu huwa l-vjolenza. Kieku m'għandekx vjolenza, m'għandekx univers. Ġifieri m'għandekx gassijiet kontra xulxin u supernovi jisplodu, kieku m'għandekx hekk. Kieku m'għandekx il-vjolenza tax-xemx. M'għandniex is-sistema solari. It's like this. You have to accept it. Hekk ma taċċettax. Hija natura, ma titliljon u titinnaġa. M'hemmx tagħmel, mhux invventajta di. Jien ma naqbilx miegħu min inventa. Ma m'hemmx tagħmel. Ma nikrid jagħmel u dik għamel, issa minqogħdu nargumentaw. Kompli għax irridu nagħlaq. Sorry. Mela l-Ewropa llum qalet isma' hemm bżonn li ningħaqdu. U ngħaqdet. Ovvjament di peress qed ngħidu l-Ewropa hija żagħżugħa u dawn huma idea ġodda, żbalji tagħmel kemm tridu. Bil-fors. Seru ħafna żbalji, issa semmejt lil BRICS. Ismani, da dejjem hekk jiġri, inti għandek l-Amerika u għandek daw jibda jħarsu lejn l-Amerika l-Amerika hija eġemona u ma da minn dejjem hekk ġara sa. L-Iżraeljani kienu jħarsu lejn Persepoli hekk jiġifieri. Għaliex Persepoli kienet kbira l-Persja u ma kienu żgħar dak iż-żmien. Huma l-Kananiti u dejjem hekk ġara. Dana it's an intestinal fight il-ħin kollu għaddejja. Immaġinaw il-ħajja, taf kif inhi immaġinaw Kaldarun. Del ma jbaqba, dik il-ħajja. U daqqa titla l-buzzi għal-oħra le, u l-oħra le, dik li, u ħafna nar, ħafna ħruq, ħafna dik li. Issa, ovvjament daw bħal BRICS. Jiena bħal daw il-BRICS naħseb oriġinarjament kienet idea tajba forsi ma nafx kien hemm il-Brażil dak iż-żmien u da. Illum għandek xi ħadd bħal Putin li da qiegħed mafus ħabba
li qed jafsuh għax għalija jgħid kulħadd li jrid. Jiena li daħal fl-Ukrajina għax qed jgħidu għax in-NATO jwaħlu f'dak u jwaħlu fl-ieħor. Ir-Russja għandha track record twil ħafna ta' kif dejjem it-trattat lill-Ukrajna. L-Ukrajini meta daħlu n-Nazisti ferħu li kienet mħabba dak li kienet jagħmilhom Stalin dak iż-żmien, sewa ferħu. Mbagħad joqgħdu jarwhom Nazisti. Mhux bil-fors imma jekk da xebaqtihom bistieq. Dak kien biex nkun nafu l-istorja, dak kien jaqbadlek innaf miljon ruħ jitfaħħom is-Siberja u jitfalhom miljon Russu hemmhekk. Da xajdulu għawillu, ethnic cleansing jgħidulu llum. Ma dak Alla jbierek, speċjalment ix-xellugin għandhom ħabta jinżohom dal-affarijiet, tagħmilhom Iżrael mod. Mek jagħmilhom xi ħadd bħal Stalin. Dak aħmar. Dawk tajbin, dawk pintana. Dal-ġen, din l-ipokrisija ġifieri. Jiena xi ħadd bħall-Ukrajna m'għandix tort li tinkwieta li wara d-dar tagħha għandha xi ħadd li les li jiblaħħa, m'għandix tort li tixtieq tingħaqad ma' grupp li jista' forsi jiddefendiha. Tajli imma x'isihom hekk jaqbilhom in-NATO, żgur li hekk jaqbilhom in-NATO. Ara x'hekk jaqbilhom hekk jagħmlu ħażin. Jekk di trid, għax dak ikun NATO, kieku jingħaqad NATO daħlu fl-Ukrajina. And they took over. Għajt li hej, kif għamlu r-Russi. Imma jekk dat jgħidlhom isma' ħudu paċenzja nixtieq idħol magħkom għax inkella daher. Għandna l-provi li hekk, għandna l-provi għax għamilha da. Da ħaseb li f'4 se jidħol Kiev jagħmilha tiegħu. You know, luckily it didn't happen. Luckily, għax kienu intelligenti biżżejjed fl-opinjoni tiegħi l-Ewropej demokratiċi għax ngħiduha. Kulħadd jgħid għax l-Amerikani u għax korruzzjoni tal-West. Sibuli sistema oħra aħjar minn di. Sibuli waħda. Jiena nistieden il-komunisti kollha, nistieden is-soċjalisti kollha. Isibuli pajjiż wieħed. Sistema oħra aħjar minn di li taħdem. Toqgħodx tgħid li ġibex ħadd mara l-komunisti jitkellem bada jsemmi qal għax il-fabriki jkunu tal-ħaddiema u kulħadd jieħu kemm smajnihom dak l-affarijiet, aħdmux. Għaliex il-bniedem huwa is a herd animal. Inti ikollok l-alfa male, ma toġbokx jiddispjaċini għamel suwiċidju. Għax hekk se tibqa' d-dinja ħi. M'għandekx ċans jomur sib pjaneta oħra. Hekk id-dinja liki tittaċċetta you have to make the best. Mhux ħadd ngħidlek ħalli kulħadd jagħmel li jrid. Il-West luckily bid-difetti kollha li hemm, id-demokrazija ġifieri, sabet l-aħjar sistema. Mhix tajba għax nagħlu li tweċċux u l-iktar wieħed għaref għandu l-istess vot. Mhix tajba, mhux qed ngħidha jien dik inqala platu mhux jien ġifieri sewa, imma paċenzja dik hu dik l-aħjar waħda. Issa jekk hawn xi ħadd kapaċi jgħid li żmara, imma jiena naħseb li naf Rumanija pereżempju kienet sistema tajba ħafna. Jew jiena pereżempju ħafna li fiżmien ir-Russja fiżmien tajja fuq from the cradle to the grave. Kienu happy, dama l-ewwel ċans li sabu għadaraw kif għamlu. Ħarbu. Nsemmi ħallik tajjedu li faxxist. Ħana laqbdi, jen saqsi daw ix-xellugin. Kieku fiżmien is-sittinijiet, il-ħamsinijiet, is-sebgħinijiet, kellhom jażlu. Hekk morrux joqogħdu Spanja ta' Franco. Jew ma kienux morru joqogħdu Rumanija ta' Ceausescu. Fejn kienu jażlu? Ovvja l-għażla. Le, mhux ovvja. Mhix ovvja. Le, irrid ħadd jgħidli x'jażel. Issa mhux għandi grazzja ma' Franco. Assolutament. Però ma kellu xejn għal mill-oħrajn. Daw kulħadd kien joqtol bladdoċ, jitħanżer bladdoċ, għana ma kellhom differenza li dak rebaħ il-gwerra Stalin u Hitler tilifa. Mela allura Franco dar sabiħ. Derek raħ ġifieri. U kienet moda kif illum li xellugin. Ma kwestjoni ta' moda. Għax jekk Franco tħanżer qatelu vera, qatelu ma nafx m'għamilx. Ma naħseb jiena. Għamlu wkoll in-naħa l-oħra ma naħsibx għadu saru kosa xiddu pulija sabiex. Għamlu bħalhom ġifieri. Kull gwerra jiena qed nismaħħa ħafna dal-ħaxet jagħmlu l-Iżrael il-bombi. Jekk inti tażel il-gwerra tkun għażilt gwerra. Bil-konsegwenzi koroħ kollha tagħha li tkun għażilt. Sewwa, jekk ma tix il-gwerra, għażelt il-oħra. Hemm jekk trid. Imma jekk inti ħelbent li trid il-gwerra,
Mela allura sa toqgħodx tajt għax issemmi l-vittmi għax hemm il-mejtin u għax hemm il-da. Parti mill-proċess. Inti jekk inti qabatt il-barmil taż-żibel u tfajtu wara bib ta' barra hekk. Toqgħodx tgħidli għax ġejja raħat intjen, mhux inti poġġejtu hemm da. Mhux hekk. Mela, Salfu, nirringrazzjak għax il-ħin skadjenna nkomplu darba oħra wkoll il-qudiem. Naħseb li ħafna jgħidu ħafna affarijiet ma Le, ma ftit qabel. importanti li n-nies Għalma ma jaħdmu. tibblikawx. Hekk ma titkellimx hekk. Nibqgħu nisimgħu l-istess. Ekku, għadem f'soċjetà fejn jekk tisma' xi ħaġa ġdida l-istess diskors vojt, l-istess slogans. Ma nibqgħu fejn ma nibqgħux fejn aħna San Pawl kien jgħid. U din m'għandix raġġa miegħu. U ma reliġjoni. Ma San Pawl kien jgħid kellu raġun. F'tellieqa. Jekk tieqaf. Tmur lura, mhux tibqa' fejn int. Għax l-oħrajn jimxu l-qudiem hu. Mela allura jekk aħna se nieqfu, se mmorru lura. U din nawgura mhux biss il-Malta fiċ-ċokon tagħna naħseb għandna ċans kieku rridu nsolvu l-problemi ta' ħafna iktar faċli. X'aħna żaru. Inaugura l-Ewropa u l-dinja kollha bħalissa. Problema kollhom kien. Meta tal-Amerika l-uniċi żewġ għażliet li għandhom huwa Biden issa hemm l-oħra di u x'ismu tajt di l-umanità. Tibda demokratik ta' batra Mela, nirringrazzjak ħafna Salf tal-li kont magħna. Nirringrazzja wkoll it-telespettaturi u nħeġġixkom biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.